Ikomplu jinkix l-borom li kienu mistura l-snin sħax taħt gvern nazjonalista. Din id-darba ġi zvelat kas dwar allegat miz ta' fondi fid dipartiment ta' sajt. Dan ir riżulta wara li sar eżerċizzju ta' auditjar intern mid dipartiment ta' sajt u sa' plista jkunem babis fi flus li kienu dovuti l-gvern u li sa' għansitra jmorru l-ura l-bosta snin. Wara li saru konsultazzjonijiet bejn is segretarju permanenti il-Ministeru segretarjat Parlamentari Responsabli mill bidja Sajd, ġi deċiż li l-każ ikun referut lill pulizija biex jinvestigawh. Fistqarija l-Gvern qal qed jieħu b'serjetà kbira każijiet li fihom uffiċjali pubbliċi li qed l poplu jinqabdu frekit ta' u korruzzjoni u l-Gvern huwa kommess li jaqbad il-ħuta l-kbira f'każijiet simili. Dan il kasta ta' korruzzjoni jizdit mal lista ta' kazijiet li tħallew taħt it-tapit mill gvern u l-ġew zvelati matul il-ġimali għaddit pal-mumad babis fil-smart meters u l-kutra bandu fil-port